din fuq il-post għandna 8 pazjenti, waħda tidher unconscious, wieħed jidher decapitated, għandna 3 oħra jidhru entrapped, għandi bżonn assistenza hawnhekk iktar over. Wara din is-sejħa pront waslet l-għajnuna u bdiet il-ħidma ta' salvataġġ. Għalkemm b'xorti tajba din kienet biss parti minn eżerċizzju li sar barra l-kwartieri tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar. F'dan it-taħriġ infermiera ġodda fih dan id-Dipartiment tal-Emerġenza u volontira tal-Protezzjoni Ċivili kienu malma kif għandhom jaħdmu f'każ ta' inċident ta' traffiku maġġuri. Dan bħala parti minn seminar ta' jumejn li jittella mill-Kumitat tal-Edukazzjoni fih dan id-Dipartiment tal-Emerġenza. Matul dan is-seminar l-infermiera u volontira mhux biss tħarġu fuq ix-xena tal-inċident, iżda tendew ukoll għal numru ta' sessjonijiet ta' teorija. Spjegaw kemm iħossu li utli dan it-taħriġ. Permezz ta' dan it-taħriġ aħna qed nagħmlu iktar nistgħu ngħinu lill-pazjent biex joħroġ iktar malajr mill-inċident li jkun jew inkella bħalma semmiet kollega tiegħi Amabel bħal persuna li jkun waqa' aktar nkun nistgħu ntellgħu u nistgħu ntuħu iktar il-kura ta' malajr. Anabel Busuttil tkellmet magħna kif dan it-taħriġ mhuwiex xi ħaġa ta' darba. Iktar minn hekk jittieħdu inizjattivi biex anke l-pubbliku ikollu sens ta' għarfien f'każi bħal dawn. U s-soltu konna iktar nibbażaw fuq nies fil-komunità li mmorru nagħmlu basic first aid, fiskejjel, konsilli lokali u kollox volontarju.